Fil-binja tal-Esplora Xjenza Malta nediet it-tielet edizzjoni tal-EXPO tar-Riċerka u l-Innovazzjoni, ċelebrazzjoni tal-ekosistema dejjem tikber tar-riċerka u l-innovazzjoni f'Malta. Matul l-avveniment ġew eżebiti aktar minn 35 proġett ta' riċerka f'diversi oqsma bħal ekonomija blu u ekoloġika, is-saħħa, l-inġinerija, l-ICT u s-sostenibilità. Il-proġetti kollha saru permezz ta' finanzjament ta' Xjenza Malta. L-ewwel sessjoni kienet iddedikata għall-istudenti tas-sekondarja u postsekondarja li kellhom l-opportunità jiltaqgħu direttament ma' riċerkaturi u jifhmu kif ir-riċerka tmiss il-ħajja tagħna ta' kuljum. Xjenza Malta hija l-Aġenzija Nazzjonali fejn għandu x'jaqsam ir-riċerka, l-innovazzjoni u l-ispazju. Illum fil-fatt qegħdin inniedu t-tielet edizzjoni tal-EXPO fejn qed nuru madwar 40 proġett ta' riċerka. Huwa lan tagħna il-riċerkaturi flimkien jingħaqdu u jagħmlu proġetti li huma ta' importanza nazzjonali. Il-ftuħ uffiċjali sar mis-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditanti li saħaq fuq ir-rabta indispensabbli bejn ir-riċerka, is-soċjetà u l-ekonomija. Enfasizza li r-riżultati murija fl-Expo huma xhieda tal-impenn tal-Gvern biex isaħħaħ dan is-settur. Fl-eluq tal-attività, il-Kap Eżekuttiv ta' Xjenza Malta Silvio Xerri ippreżenta l-ewwel premijiet ta' eċċellenza għar-riċerka u l-innovazzjoni li rikonoxxew 4 kisbiet distinti fuq sma varji.